Il-pulizija tinvestiga lix-xufier tat-taxi li allegatament għal daqqiet ta' pomp f'wiċċu fil-lejl tal-20 ta' Lulju minn klijent tiegħu. Dan kif hemm suspett li l-vittma possibilment prova jisraq lill-klijent tiegħu qabel għal daqqiet ta' pomp. Ix-xufier tat-taxi Joseph DeCelis kellu jitla' l-qorti wara li ġie msejjaħ biex jixhed fil-konfront taż-żagħżugħ Oliver Chandler Kasim li allegatament attakkah pont tal-ħadid. Iżda l-avukat Chris Busietta informa lill-qorti li DeCelis mhux se jkun qed jixed biex ma jinkriminax lilu nifsum. Intant, Kasim kien wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġjuba kontri, filwaqt li x-xufier kien ġie ċertifikat li sofra minn ġrieħi gravi. Kollox kien beda meta ż-żagħżugħ kien inġabar mill-pulizija u tieħed f'lassa tal-bed hekk kif kien jidher fis-sakra. Iktar tardu kien ubbukja taxi biex imur lura d-dar fil-Melliħa u kien hawn li faqqet il-ġrieda fit-taxi. Dan il-każ mistenni li jkompli jinsemma quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello fit-12 ta' Settembru.